Fl-aħħar snin ir-rati ta' mart trasmess sesswalment żdied, bl-aħħar ċifri juru li s-sena l-oħra kienu rrappurtati aktar minn 350 każ ta' gonorrea. L-ispeċjalista fil-mediċina pubblika u li taħdem fid-Dipartiment tal-Health Policy, Dr. Alexia Bezzina, żvelat dan waqt il-programm Via u Vali xandar fuq Radio Malta u TVM+. U dawn huma notified cases, jiġifieri jkun hemm każijiet oħra ta' nies li ma ġewx għas-servizzi li ma ttestjajniex, jiġifieri dik hija normali meta nikkompilaw statistika. Sewa, u pereżempju ġifri fl-2005 kemm kien hemm? Fl-2005 kien hemm mal-50 każ, imma ovvjament qed tikkompara l-available testing tal-2005 u ċ-ċirkostanzi ta' dak iż-żmien, jiġifieri kemm kienu nies jiġu l quddiem, jiġifieri għad hemm stigma. Kompli tispjega kif is-sintomi ta' mart trasmess sesswalment jistgħu jkunu diversi fosthom ħruq mar-rilaxx tal-awrina, ħruġ ta' likwidu jew ħakk. Minkejja dan fakret ukoll li ħafna ma jkollhomx sintomi. Mistoqsija iżda li xtemmen li qed jiżdiedu dawk li jkollhom mart trasmess sesswalment, Dr. Bezzina kienet skjetta. Ma jużawx protezzjoni, ikollhom iktar interazzjonijiet mingħajr ma jużaw il-kondom, basically, anka social media. ċertu jiġifieri relationships li inti tiltaqa' ma' xi ħadd ikollok x'taqsam miegħu ma tkunx potenzjalment tafu sew, jiġifieri it's riskier sexual behavior in general. Dwar ir-rati tal-HIV ċarat li għalkemm huwa vera li r-rata żdiedet 75% tal-każi ġew diagnostikati diġà barra mill-pajjiż u li fuqhom ikun diġà beda trattament. Fakret li la darba persuna tkun qed issegwi trattament ma tibqax titrasmetti l-marda sesswali u li l-HIV llum hemm mediċina li permezz tagħha persuna tista' tkompli tgħix ħajjitha. Fakret ukoll li mis-sena d-dieħla l-Gvern ħabbar li l-PrEP u l-PEP medikazzjoni li tilqa' l-HIV se jibdew jingħataw mingħajr ħlas. Dr. Bezzina tajt li fid-dawl ta' din ir-realtà tnediet l-Istrateġija Nazzjonali għas-Saħħa Sesswali sal-2030. L-ewwel priorità hija l-edukazzjoni u l-għarfien. Issa l-edukazzjoni u l-għarfien trid tkun f'kull livell. Nibdew mill-iskola, ġa hemm Sexual Health and Relationship Education ġol PSD, imma hemm importanza li dan ikun evaluated u jkun konsistenti across the board. Nixtiequ wkoll li naħdmu fuq parental education, għax kif konna ngħidu l-edukazzjoni l-iskola mhux biżżejjed, importanti li l-ġenituri jkunu jistgħu jafu jkunu jitalmu huma u jissapportjaw it-tfal tagħhom. Dr. Bezzina ħabbret ukoll li hemm ħsieb li jibda modjul obbligatorju fl-iskejjel jew fuq il-postijiet tax-xogħol għal dawk bejn 16 u 18 sena dwar mart trasmess sesswalment.